Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Tafu x'qed naħseb? Qed naħseb fuq it-tel ħadd filgħodu. Kemm kien tajjeb, imma tafu x'jonqosni miegħu. Xi ħaġa ħelwa biex inbidd. Matul ir-Randan, ħafna snin ilu, in-nies kienu jsumu minn ħafna affarijiet. Ma kinux jiklu laħam u lanqas ħelu bit-sokkor bħallum. Imma aħna l-Maltin inħobbu wisq l-ikel. Allura, ivvintaw ħelu speċjali li jista' jittiekel fir-Randan. Għandna il-figolli, il-bajtalejt u xi ħaġa oħra. Qed tarawha din li għandi hawn? Din tissejjaħ Kwareżimal. Kelma twila hux Kwareżimal ġejja mill-kelma kwarant, 40, bħal 40 jum tar-Randan. Il-Kwareżimal mhux kejk imma hija biċċa ħelwa magħmula mill-lews, għasel, ħwawar u dqiq. M'hemmx zokkor fiha. Hija ħelwa imma tajba għas-sawn. Apparti il-Kwareżimal, hemm ħaġa oħra li nħobbu nieklu f'dawn il-jiem, speċjalment il-ġimgħa l-kbira. Ħobs artab, forma ta' ċirku, mimli lews u ġunġlien fuq il-wiċċ. Il-qaqa tal-Apostli. Illum ser nagħmlu il-Kwareżimal. Tfal, importanti li jekk tridu tagħmlu din ir-reċetta, tagħmluha ma' adult. Għal din ir-riċetta għandna bżonn lews mitħun, zokkor, 2 bajdiet, kuċċarina trab ta' ċikkolata, 10 tal-lumi u l-arinċ, kuċċarina essenza tal-vanilla, 9 kuċċarina kannella, ftit għasel u lews imqatta. La darba jkollkom l-ingredjenti kollha, itfgħu l-ingredjenti nixfa kollha ġo skutella waħda. Jiġifieri il-lews, it-zokkor, it-trab ta' ċikkolata u l-kannella. Ħawdu sew u wara żidu l-ingredjenti li mxarbin. L-essenza tal-vanilla, il-bajt u l-qoxra tal-lumi u l-arinċ. Ħawduhom sew sakemm ikollkom għaġina radba. Użaw idejkom biex l-għaġina tagħmluha romblu kbir fuq roqa tqiq biex ma tiħilx mal-mejda. Għaqtu f'biċċiet żgħar biex tagħmlu il-forma tal-Kwareżimal. Ippreparaw dix biċċa karta tal-forn u itfgħu il-biċċiet żgħar. Iċċattjaw ftit il-biċċiet u ħallu ftit spazju bejn waħda u oħra. Meta tispiċċaw l-għaġina, daħlu d-dix ġo l-forn. Il-forn għandu jkollu temperatura ta' 180 gradi. Ħalluhom ġewwa l-forn għal madwar 12 jew 15 minuta. Meta toħorġuhom mill-forn, importanti li ma jkunux ibsin ħafna, imma jkunu għadhom ftit rotob. Meta jkunu lesti, bexxu ftit għasel fuq il-wiċċ u itfgħu il-lews imqatta. Issa lestejna l-Kwareżimal. Kwareżimal! Lews! Tal-Apostli! Randan!
Tuni fi golla irrida kolla miksija ġellu fin Min ġewa rida kolla intrita fi golli wis tajbin Għandi waħda bħal sirena, għandi oħra bħal ħaruf Kolla mżejna bħafna fjuri, kolla mżewqa bil-kuluri Lanqas naf mill-imħan ibda qed inħossni ftit mitluf Tuni fi golla irrida kolla miksija ġellu fin Min ġewa rida kolla intrita fi golli wis tajbin Għandi waħda isa huta, għandi oħra bħal farfet Kolla mżejna bħafna fjuri, kolla mżewqa bil-kuluri L-ewwel nibda b'waħda żgħira u mbagħad waħda bil-parnet Tuni fi golla irrida kolla miksija ġellu fin Min ġewwa rida kolla intrita fi golli wis tajbin Fi golli wis tajbin, fi golli wis tajbin Issa ejja naraw jekk intom tarfux l-ikel speċjali ta' dan iż-żmien. Għandi 3 platti moħbijin blatu. Jien sa nagħtikom ħiel u intom tridu tgħidu x'hemm taħt platu. Din kannella skura ta' walija m'għandix icing magħmula mill-lews u l-għasel. X'inhu? Il-Kwaresimal, eżatt. Ejja ħalli naraw dan il-ħobs artab. Għandu forma ta' rota, mimli ġunġlien u lews fuq wiċċu. Nikluh ħafna fil-ġimgħa l-kbira. X'inhu? Isa? Aqa tal-Apostli. Bravi. Ejja ħanaraw ara din hija l-aktar waħda favorita tiegħi. Tiġi forom differenti u fiha taħlita tal-lews minn ġewwa. Tafu x'inhi? Il-figolla ekku kemm tafuhom il-ħelu ta' żmien il-tfal. Ara forsi l-lejla xi ħadd li jieħu ħsiebkom jixtrilkom biċċa kwaresimal biex idduqa mat-te. Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk nixtiqulek tkun daħkan Darboħra nejdu merba mallum saħħa ċaw ċaw Darboħra nilqawk għanna imma llum ser nejdu ċaw